Il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent appellat lill-Gvern biex iwarrab il-proġett tal-korsa tal-karozzi f'Taqali. Fi stqarrija dwar is-siġar, il-Knisja qalet li l-argument tal-Gvern u d-dilettanti tal-karozzi li l-korsa tista' tintuża għal skopijiet edukattivi ma jreġix u ma jiġġustifikax dan l-iżvilupp. Qalet li f'Taqali għandhom jitħawlu aktar siġar sabiex dawn ikunu jistgħu jitgawdew mill-familji Maltin. Żidet tgħid li għandha tinbidel il-liġi li tippermetti l-qtuħ ta' siġar bilan li jsiru proġetti ta' infrastruttura. Filwaqt li laqat l-impenn tal-Gvern li jinbnew it-toroq kollha ta' pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun euro fuq perjodu ta' 7 snin, il-Kummissjoni Ambjent appellat lill-awtoritajiet sabiex jaraw li jsir minn kollox sabiex it-tħawwil tas-siġar ikun integrat fid-diżinn il-ġdid tat-toroq. Il-Kummissjoni laqat ukoll l-inizjattiva tal-Gvern li jħawwel eluf ta' siġar f'żoni fuq Kemuna u partijiet oħra tal-Gżejjer Maltin. Appellat ukoll sabiex jitħawlu aktar siġar f'żoni urbani.